Is-sibt fil-għaxija fi Pjazza Triton il-Belt Valletta l-awtoritajiet tal-pajjiż waslu l-messaġġi tagħhom lill-poplu Malti Wawċi bħala parti mill-kampanja Miliet Flimkien. Fid-diskors tiegħu il-President ta' Malta George Vella appella l-għaqda bejn il-poplu Malti kif spjega li l-għaqda hija valur importanti għax mingħajrha il-pajjiż ma jimxix il quddiem. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal li wara 3 snin ta' pandemija wieħed qed jerġa' jgawdi dan iż-żmien ta' festi b'normalità sħiħa u appella sabiex dan il-miliet ngħixuh fi spirtu ta' għaqda nazzjonali. Dr. Abela qal li l-isbaħ qotja li wieħed jista' jagħti f'dan iż-żmien tal-miliet wara jkun ta' wens għal persuni li għaddejjin minn diffikultajiet differenti. Hawn il-Prim Ministru fakkar fil-valur tas-solidarjetà, valur iddeskriva li huwa sinonimu ħafna mal-poplu Malti Wawċi. Il-Prim Ministru qal li matul is-sena li ġejja l-Gvern se jkompli jagħmel ir-riformi biex is-soċjetà tibqa' mixja l quddiem, ħaġa li tista' ssir minħabba li Malta toffri ċertezza u stabbiltà. Min-naħa tiegħu l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia spjega li f'dan iż-żmien ta' festi hemm diversi nies li jkunu waħedhom u saħaq li huwa d-dover tagħna li nkunu ta' wens għalihom. Preżenti kien hemm ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna.